Il-baġit tal-2019 intlaqa tajjeb ħafna minn diversi msieħba soċjali u kulħadd ikkummenta dwar dak li l-aktar laqat lilu. Il-President tal-Assoċjazzjoni tal-Iżviluppaturi Maltin Sandro Ketkuti apprezza l-fatt li l-Gvern sema u laqa bosta proposti li saru mill-MDA b'mod partikolari fejn tidħol l-akkomodazzjoni affordabbli. Iżda li lil minn dan is-settur fi kliem is-Sur Ketkuti dan kien baġit tal-poplu. Il-ġid li qed jitkattar bħalissa kellu igawdi minnu l-poplu in ġenerali, speċjalment fejn jidħlu l-pensjonanti, fejn jidħlu studenti, fejn jidħol min qed juża it-trasport pubbliku, and so on and so forth. Jidher li kien hemm effort min-naħa tal-Gvern biex jindirizza mhux in-negozji imma din id-darba il-poplu b'mod in ġenerali. Fil-waqt ukoll illi jidher illi m'hemm l-ebda taxxi żejda imposti fuq in-negozju b'mod in ġenerali. Il-fatt li dan kien it-tieni baġit konsekuttiv bla ebda taxxa ġdida intlaqa tajjeb ħafna mill-Kamra tal-Kummerċ li notat kif dan se jissarraf f'aktar flus f'idejn il-poplu. Iżda l-Kamra tal-Kummerċ marret lil minn dan. Rajna li qed isir bis-serjetà affarijiet u liġijiet ġodda fejn jidħol money laundering biex darba l dejjem inneħħu dat-tabu li Malta hija tax haven u dal-affarijiet importanti li l-messaġġ barra bil-pajjiż ikun li wieħed tajjeb għalina biex aħna nkunu biex aħna nibqgħu kompetittivi biex nġibu iktar investiment lejn pajjiżna. X'wara kollox l-investiment huwa importanti. Il-President tal-GRTU Paula Bela laqa żiediet fil-pagi u tkellem dwar 3 miżuri oħra li fi kliemu għandhom jgħinu b'mod tanġibbli lin-negozji żgħar u lil dawk li jaħdmu għal rashom. Persuni self-employed issa jistgħu jieħdu l-benefiċċji soċjali bħalma jieħdu l-impjegati, ġifieri wieħed imur ħażin fin-negozju sakemm jista' jaqbad għal xi ħaġa oħra jkun jista' jieħu l-benefiċċju. Se jkun hemm ukoll li ħadd ġestiża li jekk il-missier qiegħed jgħaddi negozju li tfal se jkun hemm inċentiv fiskali minn flok 5% tħallas 1.5% u se jkun hemm ukoll inċentivi biex ikollna il-self-employed ikollu t-tieni pensjoni. Dwar il-miżuri fis-settur turistiku tkellem Andrew Ġus Muscat fisem l-MHRA li b'sodisfazzjoni nota kif dan il-budget jindirizza l-konnettività u s-sostenibilità, speċjalment fejn tidħol l-Malta, bżieda fil-flotta u r-rotot. Rajna wkoll fil-budget li hemm numru ta' inizjattivi li fost oħrajn għandek l-embellishments ta' żoni turistiċi, għandek it-trasport pubbliku li fejn l-improvement fit-trasport pubbliku, is-sigurtà li hija dak huwa element ukoll importanti ħafna fejn jidħol is-settur turistiku, l-ambjent, numru ta' inizjattivi li huma importanti ħafna. Li jużguru li fost dawk li tkellmu mal-Kamra tal-Aħbarijiet ta' Wan irrenja is-sentiment ta' sodisfazzjon. Hawnhekk jidher biċ-ċar li l-pajjiż qiegħed fit-triq it-tajba. Baġit li ħajħalli ħafna lill-ekonomija. Jiena naħseb li l-Gvern għamel favur minħabba li kellu l-flus fidejh u dan ovvjament huwa dovut mis-surplus eċċezzjonali li għal darb'oħra reġa' sar. Aħna bħalma tafu xtaqna baġit tal-poplu u dan il-baġit jirrifletti l-progress li għaddej il-pajjiż bħalissa.